Mary Louise Colero Preca rrimarkat kif il-Partit Laburista ilu jisħaq mal-Gvern sabiex jindirizza dak li qed jiġi fl-isptar Mater Dei. Semmit kif fi 17-il sena Gvern Nazzjonalista għamel sptar wieħed, iżda fakret li Gvern Laburista f'16-il sena bena 3 sptarijiet, Keringrek, Żamil Kleb u Boffa. Qalet li kien Gvern Laburista li nieda l-ispeċjalizzazzjoni fil-qasam tat-tfal, fil-kura tal-qalb, il-kura tal-anzjani u tal-kanċer. Il-kelliem ewlenija Laburista sostniet li hemm nuqqasijiet kbar min-naħa tal-Gvern fl-isptar u mnalla jkunu l-infermiera, tobba u paramediċi li jpattu għal dan. Everis Bartolo, l-kelliem ewlieni Laburista l-edukazzjoni u drittijiet ċivili qal li l-Partit Laburista mhux sodisfat bil-kwalità tal-edukazzjoni f'pajjiżna. Semma kif 42% biss tal-istudenti sekondari qed jgħaddu mill-eżamijiet li għandhom bżonn sabiex ikomplu fis-sixth form. 43% tal-istudenti mhumiex jgħaddu mit-3 suġġetti ewlenin, il-Malti, Ingliż u l-Matematika, illi mingħajrhom mhux biss ma jistgħux ikomplu l-istudji tagħhom iżda se jkollhom diffikultajiet fil-ħajja u fid-dinja tax-xogħol. Everis Bartolo semma wkoll il-bżonn li jissaħħu strutturi bħal Child Development Advisory Unit sabiex it-trabi u tfal ma jitħallewx jaqgħu lura u jdumu jistennew ix-xhur u snin sabiex jieħdu l-appoġġ li għandhom bżonn.